F'dal ġranet, aktar xilli sibtru hektejt jew smajt il xaħat minn sħabek jgħid issa l-Unjoni Ewropea x'qed tagħmel għalina. Biex jirrispondilek din il-mistoqsija m'hemm ħadd aħjar ħlief il-mistiedna li jmiss. Avukat, esperta ta' diplomazija u ħadmet ħafna waqt in-negozjati biex Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea. Għexet u ħadmet Brussell għal 18-il sena u mbagħad ġiet Malta fejn għall-aħħar 5 snin okkupat u għadha tokkupa l-kariga ta' kap ta' rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta. Nilqamana lil Dr. Elena Grek. Dr. Grek, grazzi ħafna. Grazzi lilek. Ħanibda nsaqsik mill-ewwel. Meta tara minn xi għaddejjin f'Malta bħalissa, l-virus l-aktar da kollu tiġib miegħu, taħseb li l-Unjoni Ewropea qed tagħmel biżejjed biex tenna, di jgħiduha ħafna n-nies. L-ewwel nett irid nikkjarifika ftit kif x'nirreferu meta ngħidu l-Unjoni Ewropea. Għandek l-Unjoni Ewropea li huma l-pajjiżi membri li huma l-Ewropa u għandek l-istituzzjonijiet kif qed intkom wieħed mill-features tal-introduzzjoni hemm 3 istituzzjonijiet prinċipali l-Kummissjoni Ewropea, l-Parlament u l-Kunsill. Il-Kummissjoni Ewropea iktar kmini din il-ġimgħa nhar it-tnejn ħadet inizjattiva fuq livell internazzjonali qisu kif intkom tagħmlu l-istrina darba fis-sena. Għamlet pledging conference fejn laqgħet f'din il-konferenza kapijiet ta' pajjiżi u ta' organizzazzjonijiet internazzjonali mid-dinja kollha. L-uniċi tnej li kienu assenti u spikkaw bl-assenza tagħhom kienu l-Istati Uniti u r-Russja, fejn kull min nipparteċipa kommetta li jagħti flus, inkluż Malta, Malta kommettit li tagħti 400,000 euro, biex issir riċerka globali biex jinstab il-vaċċin kontra l-coronavirus. Kif qalet propju Dr. Dalli fl-intervista li saritilha, kieku Malta qiegħda waħedha, ħaddum tistenna ħafna biex tkollha aċċess. Kieku maħniex fl-Unjoni Ewropea. Kieku maħniex fl-Unjoni Ewropea. Il-fatt li Malta qiegħda fl-Unjoni Ewropea tiġi trattata on equal level ma' 26 pajjiż ieħor u l-aċċess għall-virus ħajkun għal-vaċċin, għal-virus ħajkun għalija available daqsta pajjiżi oħra. Fuq il-kwistjoni tal-immigranti, tisma' l-politiċi anke Maltin jgħiduha, apparti jgħidu ħafna nies. L-Ewropa mhux qed tagħmel biżejjed, mhux qed toħdilna biżejjed, tħallina u hekk waħedna, nilqgħu l-immigranti waħedna jgħidu ma jgħinunix. Ma taħsibx li vera di? Le, ma naħsibx li vera. L-ewwel nett l-obbligu fuq Malta illi Malta fuq il-pajjiżi kollha illi salva kull min qiegħed f'distress fuq il-baħar mhux ġej mill-liġi Ewropea ma ġej mill-liġijiet tal-ġnus Magħquda tan-Nazzjonijiet Uniti. Ma lura aħna qegħdin fit-tarf kulħadd jiġi għandna rridu nsalvaw l-kulħadd aħna. Għandna Search and Rescue Area ta' Malta, li hija obbligu li inti fit-Search and Rescue Area tiegħek bħala pajjiż, dawk huma responsabilità tiegħek. Issa Malta hija kuntenta li jkollha Search and Rescue Area kbira ħafna ikbar forsi mill-kapaċitajiet tagħha u hija ta' benefiċċju ekonomiku għaliha, allura għandha responsabilitajiet ukoll. Ma da ma jkunux qed jaħarbu mill-Libja biex jiġu Malti, qed biex jiġu imorru l-Ewropa. Jinsertaw jaħtu l-ewwel safe port, le ma jaħtux magħna, malli huma jħorġu bid-distress call, ikunu fejn ikunu, il-pajjiż li responsabbli mid-żona fejn jsir id-distress call, irid iwassalhom sa safe port. Issa bħalissa l-kwistjoni hija dik. Hawn safe port kemm Malta u kemm l-Italja bħalissa għandhom il-portijiet magħluqin minħabba il-kriżi tal-coronavirus. Il-Kummissjoni Ewropea m'għandix kompetenza li tgħid Malta inti titmur għalihom għax dan qegħdin fil-Search and Rescue Area tiegħek. Dan jiġi obbligu fuq Malta minħabba il-Konvenzjoni Ewropea. Il-Kummissjoni Ewropea ma tistax tgħidilna x'nagħmlu, mela nibqgħu nieħdu l-kulħadd aħna ġifieri speċi. Is-solidarjetà Ewropea hija bejn l-Istati membri. Għalhekk. Mhux tal-Kummissjoni Mela suppost b'solidarjetà għandhom joħdulna l-immigranti. Il-Kummissjoni Ewropea qiegħda tgħidha dik li qalet llum stess ukoll li hija responsabilità ta' 27 pajjiż li juru solidarjetà bejniethom. Issa il-problema li forsi mhux qed tiġi spjegata sew mhix fuq il-kwistjoni jekk noħduhomx l-immigranti għax dik naħseb li kulħadd jaqbel illi dawn ma jistgħux jitħallew fuq l-ilma u jerqu. Il-problema li qed jargumentaw fuq għall-Istati Membri min se jipproċessa jekk dawn għandhomx dritt għall-ażil jew le għax aħna kif nafu mhux kull min jiġi bħala immigrant għandu ikun rikonoxxut bħala refuġjat, mhux kulħadd qed jaħrab persekuzzjoni, mhux kulħadd qed jaħrab gwerra. Ikun hemm ħafna li jkunu qed jaħarbu minn sitwazzjonijiet ekonomiċi. Dawk ma jistgħux jingħataw status ta' refuġjat. Issa min ħajiddetermina
jekk daw għandhom status ta' refuġjat jew le, skont il-liġijiet attwali tal-Unjoni Ewropea, il-Dublin Convention, l-ewwel pajjiż fejn jaslu irid jiddetermina dak il-proċess. Issa dan huwa proċess li jdum. Malta ġifieri. F'dan każ jekk daħlu fis-search and rescue area ta' Malta u Malta salvhom, tittamilha Malta dil-biċċa xogħol. Dan huwa proċess li jtul iż-żmien, itul sena mill-inqas. Iġbiex nagħmlu ma nsalvawhomx allura? Ma dikki ma tistax ma salvajhomx ħajjiet tan-nies tħallihom jerqu. Issa, tini ċans jek tini ċans. Alright. Il-pajjiżi qed jgħidu aħna lesti li noħduhom, però tuna l-dawk illi diġà huwa deċiż li għandhom status li kwalifikaw għal status ta' refuġjat. Malta qed tgħid li għax jiena m'għandix il-mezzi u r-riżorsi biex jiena nagħti minn dal-proċess kollu biex nasal fihom. Il-Kummissjoni l-Unjoni Ewropea waqfet aġenzija tal-Ażil li qiegħda Malta li jażu l-European Asylum Support Office illi permezz ta' riżorsi tagħha din l-aġenzija qiegħda tgħin lil pajjiżi membri kollha biex jipproċessaw l-applikazzjonijiet ta' dawn kollha li jidħlu u li jridu li jkunu rikonoxxuti bħala refuġjati. Imma xorta jekk inti għandek numri kbar, il-proċess se jdum ftit. Il-kwestjoni ġifieri bejn l-istati membri u mhix storja li kienna deadline għalija di ma nistgħux ngħidu falliet għax issa m'għandniex soluzzjoni. Is-soluzzjoni hija work in progress bħal kollox. L-Unjoni kif rajna fuq mill-filmati meta bdija Robert Schuman 70 sen ilu l-Unjoni Ewropea għal mill-ewwel il-prinċipju fondamentali kienu Franza u l-Ġermanja. Il-prinċipju fondamentali kienu s-solidarjetà u l-kooperazzjoni ekonomika. Għadna bihom dawk il-prinċipju, imma kemm inbidlu affarijiet f'70 sena u hekk qed jiġri. L-immigrazzjoni hija suġġett li bħala kompetenza daħal fih dan l-Unjoni Ewropea dan l-aħħar 15-20 sena. U qed jinbidlu ħafna affarijiet iktar ma mmorru l-qudiem. Hemm bżonn nibqgħu naħdmu biex ikun hemm mekkaniżmu ta' solidarjetà. Malta waħida l-ebda pajjiż waħdu ma jista' jsolvi il-problema tal-immigrazzjoni. Huwa fenomenu modern, huwa fenomenu li ħajibqa' jikber minħabba anke l-tibdil fil-klima. L-Afrika ħajispiċċa pajjiż deżert jekk aħna bħala dinja żviluppata mhux se nieħdu ħsieb il-klima u l-ħsara li qed tiġri lill-ambjent. Mela allura rridu nilqgħu bil-qudiem għalhekk hemm il-Green Deal, hemm ħafna proposti oħra li qed tagħmel il-Kummissjoni Ewropea u at the same time qed nimxu pari passu biex anke naħdmu fuq il-mekkaniżmu ta' solidarjetà bejn l-Istati membri. Il-fatt li ħriġna għalihom bid-dajsa, qegħdin hemm barra issa dan fuq id-dajsa. Bil-vapur insomma, mhux tejjer, huma qegħdin fuq il-baħar dik all right sorti solvejnija jew. Inti salvajtom, inti għamilt l-obbligu tiegħek. Illi inti kienu in distress, ġbartom qiegħed ittihom l-ilma u l-ikel u qed tieħu ħsieb illi dawn nimmaġina jekk jinqala mal-temp pereżempju did-dajsa tittaqqa bħall-argument jittieħdu miżuri oħra biex dawn ma jerqux. Ġifieri r-responsabilità ta' Malta li tiġborhom f'dak is-sens hija skontata. Però dawn in-nies li hemm fuqha għandhom id-dritt ukoll li japplikaw għall-ażil. Issa jekk xi ħadd forsi joħroġ b'xi idea innovattiva jtihomx opportunità, il-problema li hemm bħalissa li din id-dajsa mhix qiegħda f'baħar nazzjonali, qiegħda f'baħar internazzjonali, f'ibħra internazzjonali, li allura qasem kompetenza Ewropea fuqha, hija fis-Search and Rescue Region ta' Malta, però mhix fil-baħar nazzjonali, ġifier ma tiġix territorju Ewropew fejn qiegħda ħafna issues legali. Jistgħu sakemm qegħdin fuq il-vapur japplikaw għall-ażil? Mhux sakemm qegħdin f'baħar internazzjonali. Iridu jidħlu Malta, u mbagħad jiġu repercussions legali l-oħrajn. L-Ewropa fiha ħafna burokraziji, pagi għoljin, ħafna safar u flights, u insomma, ħafna red tape u hekk. F'ċirkustanza fejn il-pajjiżi ġejna arkubtejna. U f'ċirkustanza fejn di ta' teleworking anke fostkom tal-Ewropa jidher li ħadmet sewwa. Ma nistgħux nifrankaw ħafna flus u dawk il-flus jitqasmu liċ-ċittadini Ewropej. U għamod naħseb naqra simplistiku li tħares li għajek. L-ewwel nett il-burokrazija, meta qed ngħidu burokrazija tal-Unjoni Ewropea hija magħmula minn 27 pajjiż bħalissa l-Unjoni Ewropea, konna 28 sa ftit ilu. Kull ċenteżmu li jintefa' irid jiġi jingħata rendi kont lil 27 pajjiż għalih dan iċ-ċenteżmu. Jiġifieri il-burokrazija hija neċessarja f'dan is-sens għaliex tagħti rendi kont lil pajjiżi kollha daw il-budget tal-Unjoni Ewropea joħroġ mingħand il-pajjiżi, jiġi mingħand il-pajjiżi huma jikkontribwixxu għalih. Naħseb din il-kriżi tal-coronavirus iva qed turina li nistgħu nbidlu il-mod kif naħdmu, forsi m'hemmx għalfejn kulħadd ikun ibbażat Brussell jew il-maġġoranza jkun ibbażat Brussell, però tajjeb ngħid ukoll illi għalkemm tinstema burokrazija kbira mal-Kummissjoni Ewropea pereżempju għandek 30,000 impjegat,
30,000 impjegat huma l-istess numru ta' nies li jaħdmu fiċ-ċivil f'Malta. Jiġifieri meta qed tara amministrazzjoni ta' pajjiż ta' 27 ta' Unjoni ta' 27 pajjiż għandek 30,000 daqs l-istess numru ta' nies li jaħdmu fiċ-ċivil f'Malta pajjiż ta' 500,000 ruħ. Naħseb ir-riżultati jidhru kemm hija amministrazzjoni pjuttost effiċjenti. Però ovvjament qegħdin isiru qed isir ħafna ħsieb kif tisanka minħabba l-klima għax il-vjaġġar ma jagħmilx tajjeb lill-klima. Fl-aħħar xhur qabel ma beda l-virus Malta għaddiet minn kriżi politika, kien ħafna nies qed jgħidu waqqas biss għandna rule of law. Saret ħafna ħsara fl-Unjoni Ewropea. Fil-fema tiegħek, saret ħsara lil Malta fl-Unjoni Ewropea, inti tafa sew l-Ewropa, saret ħsara u jekk iva min għamilha l-ħsara? Mela, Malta dejjem kienet waħda mill-pajjiżi impeccabbli, eżemplari fl-Unjoni Ewropea, kulħadd iħares lejn Malta u juża l-Malta bħala eżempju tajjeb għal pajjiżi oħra u anke fi żmien in-negozjati, jiena kont parti mit-tim li ħadna sehem fin-negozjati, naħseb l-iktar pajjiż li rnexxielu jakkwista riżultati tajbin. Dak li ġara fl-2017 il-Tils ta' Daphne Caruana Galizia kienet vera xokk lil kulħadd. Mhux biss Lil kulħadd fl-Ewropa. Naħseb id-dinja kollha mhux fl-Ewropa biss. Għax mhux li toqtol persuna imma li qtil ġurnalist. Meta toqtol ġurnalist fid-dinja tal-Oċċident fejn għandna drittijiet umani, qed tipprova ssikket il-libertà tal-espressjoni. U dik l-iktar ħaġa li xxukjat id-dinja. Issa mingħajr ma nimminimizza dak li ġara, tgħidli l-Italja daqskemm joqtlu nies ħafna, imma Malta dejjem kienet dak il-pajjiż eżemplari li dejjem konna nimxu sew, allura din kienet ftit ta' wake-up call qisha. Minn dakinhar mbagħad daħlu ċertu dubji fuq ir-reputazzjoni ta' Malta jekk l-affarijiet humiex vera sew kif jidhru fuq il-karta. Fuq il-karta kollox għandna tajjeb, fil-fatt għalhekk qatt ma nfetħu proċeduri kontra Malta għax fuq il-karti kollox inregola. Jekk l-affarijiet jaħdmux tajjeb jew le, bdejna narawhom biż-żmien. Kien hemm bżonn isir tibdil, saru tibdiliet u qegħdin isiru tibdiliet. Ir-reputazzjoni ta' Malta ma ngħidx li saret il-ħsara, forsi ntefgħu xi dubji fi ħsibijiet ta' pajjiżi oħra, ta' mexxejja oħra, ta' nies oħra, ta' kritiċi li jgħidu mela Malta mhux il-pajjiż għaddi so to speak kif konna naħsbu li ju. Malta hija pajjiż normali bħall-oħrajn. Fadalli ħażewġ mistoqsijiet nitolbok twieġeb ftit aktar fil-qosor. Meta konna nitlu fl-Unjoni Ewropea kienu jgħidulna jaqblilna nidħlu għaliex aħna vera nagħtu xi ħaġa lura imma dawn jagħtuna ħafna aktar flus lura. Jaqblilna nidħlu ħanieħdu ħafna flus mill-Unjoni Ewropea. U bdejna nindunaw li meta mbagħad l-ekonomija tagħna tikber, aħna rridu nibdew nagħtu aktar milli nieħdu. Issa qegħdin f'dak il-punt fejn nibdew nagħtu aktar milli nieħdu jekk hekk din wertit. Ħafna, jiena nara anzi ta' sodisfazzjon. Wertit iktar. Għalfejn? Ta' sodisfazzjon għal pajjiż li fis-16 sena Malta rnexxiela tiġi minn net beneficiary bħala pajjiż li jirċievi iktar għajnuna diretta milli jħallasu għal budget f'net contributor. Suppost fil-budget li jmiss sissa Malta tidher li se tkun qed ħallas iktar milli qed tirċievi fi flus kontanti. Allura ma qbilniex nieħdu aktar flus. Mela aħna tħanna fl-Unjoni Ewropea biex ituna l-flus biex nibqgħu nimxu pass pass. Aħna ma tħannix fl-Unjoni Ewropea għalhekk, aħna tħanna fl-Unjoni Ewropea biex nibbenefikaw mill-opportunitajiet li tik l-Unjoni. Għandek suq komuni ta' 500 miljun ruħ. Inti jekk tista' tesporta servizz, tista' tikkrea xi ħaġa, m'għandekx il-500,000 ruħ ta' Malta li tista' tbiħħa lilhom, għandek 500 miljun, ara x'exponential growth għandek. Malta ma tipproduċix bħala manifattura ħafna prodotti, però tesporta talmet Malta saret ta' għarfet kif tuża l-opportunitajiet li jsija suq komuni biex tħaddem l-ekonomija tagħha. U llum il-ġurnata l-fatt li l-ekonomija ta' Malta hija daqshekk b'saħħitha, ifisser li aħna wasalna fejn qegħdin il-pajjiżi li huma net contributors bħal Ġermanja, bħal l-Iżvezja, bħal l-Olanda, bħal Lussemburgu li huma l-pajjiżi founding members tal-Unjoni Ewropea u dawk l-iktar sinjuri l-iktar jmorru tajjeb. Aħna mhux aħjar nkunu bħalhom milli nkunu bħal pajjiżi l-iktar foqra, l-Bulgarija u Rumanija u nibqgħu niddependu fuq il-flus li ttina li hu biex nagħmlu l-proġetti li għandna bżonn nagħmlu, jiena naħseb li qegħdin immorru ħafna aħjar. Kieku kelli nistaqsik x'għamlet l-Unjoni Ewropea fl-aħħar sentejn li minnu ma vera qed nibbenefikaw aħna xi ħaġa li jiena
Bħala Malta, bħala għajnuna diretta, kif diġa semma qabel mill-parlamentari Ewropej, kien hemm ħafna proġetti li saru b'għajnuna diretta, qed isiru toroq, qed isiru proġetti ta' toroq. Għandna il-baħar, naħseb il-baħar ta' Malta, l-iktar baħar nadif fost il-pajjiżi membri Ewropej, dan grazzi għall-impjanti ta' riċiklaġġ ta' drenaġġ illi tħallsu mill-fondi Ewropej. Għandna Sptar tal-Onkoloġija li huwa state of the art li wkoll iffinanzjatu parti kbira l-Unjoni Ewropea bil-fondi Ewropej li natajna. Tgħidli allura issa sul-fondi ma nibqgħux nibbanifikaw, mela ma nibqgħux nibbanifikaw kif semmejt qabel bil-opportunitajiet li ningħataw anke bħala businesses. Fuq livell iktar globali, per eżempju, għanna l-Wi-Fi fil-pjazzett bxej, tgħidli bħalissa maqtuħ, ma bħalissa minħabba ċirkostanzi tal-coronavirus. Però dik hija xi ħaġa sistema finanzjata mill-Unjoni Ewropea, x'taraf kemm hija importanti li kulħadd ikun konness anke min m'għandux Wi-Fi id-dar. Għandna il-roaming. Kulħadd imdor illum isifer bil-mobile phone tiegħu u kull fejn tmur qabel konna tħallas ħafna iktar meta tirċievi telefonata jew titiċċemmel llum tħallas kullimkien l-istess. Għandna pereżempju il-carrying of digital content. Da żmien li kulħadd qiegħed id-dar żgur li qed nużaw ħafna iktar servizzi ta' streaming bħal Netflix. Qabel Malta ma kenniex l-ewwel nett imma bħala ċittadini Ewropej kellna dritt li jkollna, allura huwa wieħed Ġuri Netflix, grazzi għall-Unjoni Ewropea. Huwa wieħed, Malta se tagħmel il-każ li għandha bżonn li jkun hawn il-Netflix, servizz ta' Netflix. Malta hija pajjiż Ewropew, ċittadini ta' Malta għandhom dritt li jkollhom dan is-servizz bħal ċittadini Ewropej oħra. Ma Netflix ma kienx qabillhom jiġu hawnhekk Meta għandek pajjiż ta' 500,000 ruħ u pajjiż ieħor ta' 10 miljuni fejn jaqbillek tmur. Ma kienux se jiġu ġifieri. Il-fatt again li Malta Malta m'għadix pajjiż ta' 500,000 fil-fatt li qiegħda fl-Unjoni Ewropea. Malta saret parti minn blok ta' 500 miljun. Allura s-saħħa ta' Malta kibret ħafna iktar. L-aħħar mistoqsija, tara futur fl-Unjoni Ewropea wara li kien hemm Brexit u jisu il-popli kultant jeleġġu dal-gvernijiet populisti far-rajt u nazzjonalisti ħafna tan-nazzjonaliżmu. Tinkwita li l-Ewropa tibda tiżżarma x'jibdew joħorġu wieħed. Ma qast xejn ma tinkwitani din il-ħaġa, anzi, bir-riżultat ta' Brexit rajna fuq sondaġġi li jsiru regolari. Kien hemm l-effett oppost, il-pajjiżi li kienu pjuttost euroxettiċi meta raw u realizzaw ir-Renju Unit f'liema biss qed iħares issa li inqatalih waħdu. Iktar dawk li pjuttost kienu indifferenti jew apatetiċi fl-impressjoni tagħhom viżavi l-Unjoni Ewropea, iktar saru pro-Europe, iktar qed jgħidu li rridu għall-Unjoni Ewropea u rridu li pajjiżna jibqa' parti minn din l-Ewropa. U anke mill-esperjenza tiegħi personali, meta kemm ili naħdem mal-Unjoni Ewropea kemm bħala fl-amministrazzjoni tal-Istat ta' Malta u anke fil-Kummissjoni Ewropea, meta jkollok żmien diffiċli bħalma kien il-Brexit, pereżempju, bħalma issa bħalissa l-pandemija tal-coronavirus, huwa l-iktar fejn toħroġ is-solidarjetà u r-rieda bejn il-pajjiżi li jagħmlu l-affarijiet flimkien. Ġifieri jekk meta jkun żmien ta' paċi u kalma, hemmhekk għandek inqas iktar apatija narax, isu ħadd m'għandu bżonn l-Unjoni, imma meta qiegħed fi kriżi, l-Unjoni fala forza. Dr. Grek, grazzi ħafna u nawguralek fil